Oare il Consil Generali tal Partit Nacionalist elegge li zewġ viċi kapijiet Beppe Fenekadami u Mario De Marco kif ukoll il-President tal Consil Generali Pola Mifsud Bonici? Osservaturi politiċi sostnew li dawn il-ħatrit huma konferma ta' kif li manuvrar fih dan il-Partit Nazzjonalista sar purament għal konvenjenza u biex ikunu akkomodati individwi li għandhom eruq fil-partit u li jridu jiqgħu f'pożizzjoni ta' poter. Sa' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali il-Partit Nazzjonalista kienet jikkritika lill-Partit Laburista l-fatt li tmexxija tiegħu kienet tinkludi l-karigi ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament u deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Iżda minkejja din il-kritika mal-ħatra ta' Simon Busuttil bħala kap tal-partit, dan ma kellux tri oħra iżda li jressaq mozzjoni biex il-Partit Nazzjonalista jikkopja lill-Partit Laburista u jaħtar żewġ viċi kapijiet. Der Charlie l-iskop ta' din il-manuvra kien biex ikunu akkomodati kemm De Marco kif ukoll Fenekadami li tnej li huma poġġew kundizzjonijiet lil Busuttil biex jaċċettaw li jkunu parti mitmexxija tal-Partit Nazzjonalista. De Marco kien għamilha ċara li riet li jtellaq waħdu nkella ma jikkontestax waqt li Fenekadami ħareġ minn qabel jgħid li jrid isir viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil kellu joqgħod għal dan u għal daqstant tuża l-pożizzjoni tiegħu biex kemm jista' jkun ibiddel l-istatut. Saħan sitra meta kien jaf li r-rapport tat-telfa elettorali jista' jixħed dawl fuq kif jistgħu jinbidlu l-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista. Ħafna osservaturi politiċi qed isostnu li minflok inbidel il-Partit Nazzjonalista issa ntiret għaliex baqa' jitmexxa mill-istess nies li jirrappreżentaw ġenerazzjonijiet sħaħ ta' dominanza fih dan l-istess Partit Nazzjonalista. Mhux tabxej li l-eks deputat nazzjonalista Jean-Pierre Farrugia għażel li ma jmurx jivvota l-elezzjonijiet ta' viċikap tal-Partit Nazzjonalista għax skont hu ma kienx hemm għażla minn fejn tagħżel u għaliex ma toħloqx karigi biex takkomoda dinastiji. Ironikament kien propju bħallum sena li d-deputat nazzjonalista Kar Mifsud Bonici kien ftaħar li l-Partit Nazzjonalista kien il-partit tiegħu ta' missieru u ta' nannuħ. Is-servizz tiegħi jibqa' lejn dan il-partit. Dan il-partit ta' nannuwi, il-partit ta' missieri, il-partit tiegħi.